għall-aħjar u għall-ar, deċiżjoni ħadkun fidejk. Lejla ħanitkellem fuq il-biża tal-mulej, it-tielet messaġġ. Ma darba ħanitkellem fuq it-terrur u l-ġudizzju tal-Alla. Li ħafna ma jridux jisimgħu bih. Lejla jiena ħanamela tal-Postman u daw kollha minnkom sewgħu preżenti fuq YouTube, Facebook, televiżjoni huwa fid-dmir tiegħek li tarbel. Huwa fir-responsabilità tiegħek li inti tisma' sew u bħalma qal Ġesu minn għandu widna maqar waħda ħajsma' x'qed jgħid l-Ispirtu tal-Mulej. Ħanitlob. Nisiq Qaddis, ningrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Ningrazzjawk Abba Missier tal-imħabba kbira li inti urejt magħna u dejjem tibqa' turi magħna bħala uliedek fi Kristu. Tkellem inti minn fommi Mulej, la tħalli ngħid xejn l-ebda kelma li mhix ġej minnek. U dak kollu li jingħad ħajġib glorja u nur u tifħir lill-ismek biss u l-ħadd u xejn iktar dan nitolbuk f'isem Ġesu Kristu. Amen. Għal dawk li għadkom kif rajtu l-video, għal dawk li intom taraw, nħeġġitkom biex taraw dak il-video u l-link li qiegħda taħt il-YouTube, morru warawha. Għadna kemm rajna u smajna profesija tal-profeta Dr. David Ower. Profeta tarfu mill-frott tiegħu, tarfu mill-profesiji tiegħu u min irid imur fittex fuq dar-raġel, mur nisimgħu waraw il-profesiji tiegħu. Dar-raġel ukoll kien magħna xi 8 snin ilu. U kol meta kien magħna kien qal li ħajsir arar meta jitlaqu bħala beżbiża għal Malta. Imma l-biċċa kbira fil-maġġoranza assoluta baqgħu reqdin. U kif telaqu dak il-weekend kien saru ħafna arar, infatti l-ikbar waħda li qatt saret wara ħafna snin f'Malta. U għadu kollox fuq YouTube. Il-Mulej kien kellimna permezz dar-raġel u kien tana kelma li l-Mulej kien għażel ukoll għal Malta u kien għażel ukoll speċifikament ir-River of Love għal għawmin spiritwali ġa pajjiżna u anke pajjiżi oħra. Profeta ieħor Sadu Sandar. Ftit xhur ilu, ma nafx forsi sena jew sentej ilu, għamel kelma fuq Malta li ma tantx sabiħa. Mhijiex sabiħa. Ovvjament, fil-dover tiegħi huwa li jiena nxandar u d-dover tagħkom huwa li tisma' bir-reqqa u tarbel bit-talb. U nut li toħodha mal-messaġġer tal-Mulej għax il-messaġġer kull huwa il-postman. Però ħanorikom l-ewwel xtajt il-kelma. Aħna tkellimna daw l-aħħar ġimgħatej fuq is-satlieta fuq il-biża tal-Alla. Imma llum ħajtkellimkom fuq il-biża ta' Alla. Għaliex huwa messaġġ li mhuwiex popolari, però huwa amazing kemm huwa bibliku. U anke minn kliem Kristu, l-Apostli u l-Profeti. Mhux messaġġ li nisimgħu fuq ta' spiss. Anzi, nista' ngħidilkom li ftit li xejn smajt. Peress li aħna fil-kamp Kristjan karizmatiku, kelma tal-fidi, kelma tal-grazzja, ħafna mid-drabi ma tantx nisimgħu messaġġi fuq dan jekk ma jkunx kelma speċifika lil Mulej jkun bagħat għal dak l-istaġun. U jiena ma tantx nitkellem fuq dawn l-affarijiet infatti. Imma il-biraħ lula smajt il-Mulej jgħidli irridek tindirizza d-nazzjon. Irridek tagħmel messaġġ tindirizza lil Malta, lill Prim Ministru, il-President, il-politikanti, il-Knisja Kattolika u l-Knisja kollha u dak kollha li jsejħu lill-ismi. Dal-messaġġ mhux wieħed mill-iktar li nħobb nipridka għax huwa vera fuq il-biża tal-Alla. Għal dawk li intom l-ewwel darba hawnhekk, illum ħatiklu biċċa steak
ibsa. Però, jekk tirċivuha, ħad inżillek għasel. Jekk qalbek hija għal-mulej. Ħalli norikom xi skritturi, morru fi ktib ta' morru fit-Testament il-Ġdid. Luqa 21. Ħasasikom mis-saqsija. Lil Ġessu inti tħobbu l-iktar persuna li tħobb f'ħajtek? Tħobbu number one and only? Tħobbu iktar mill-hobbies tiegħek? Tħobbu iktar mill-partit tiegħek? Tħobbu iktar mill-knisja tiegħek? By the way, ħadd m'għandu knisja tiegħu, Kristu biss għandu knisja. Make sure li inti parti minn dik il-knisja. Tħobbu iktar mix-xogħol? Tħobbu iktar mill-karriera? Tħobbu iktar mill-fama? Għax jekk tħobbu, Alla jitlob minnek li inti tobdih. Fil-ktib tal-Luqa, kapitlu 21. Luqa 21. U ħanibdew naqraw minn vers 25. Il-midġja ta' bejn il-bniedem. Kemm hawn minnkom temnu li aħna din fl-aħħar tal-aħħar ta' żminijiet. Tajjeb. Issa, daw kollu li intom temnu ħdan, sewaw u sew fuq televizjoni u Facebook u YouTube, qed tipprepara ruħek bħalli kieku inti tgħix fl-aħħar tal-aħħar ta' żminijiet. Tajjeb. Vers 25. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwikeb. Ġnus fuq l-ard b'qalbhom ittaqtaq. Ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u l-imwieġ. In-nies ruħhom ħirġa bil-biża billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja. Għax il-qawwiet tas-smewiet jitqalbu u wara da kollu lil bin il-bnidem jarawh ġejn fi sħab b'qawwa u glorja kbira. Għalikom li intom tiegħu meta taraw dawn kollu qawwu qalbkom għal dawk li intom ta' Ġesu ma da mhux ta' Marija. Mux tal-vara, mux tal-prim, mux tal-partit, mux tal-klab, dawk li intom ta' Ġesu. Intom, dawk li intom tiegħu vera, qawwu qalbkom, erfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom, il-fidwa ta' daw tagħkom biss. Hija fil-qrib. L-oħrajn terrur. Però hemm grupp ta' Kristjani li wkoll ħajgħaddu mit-terrur. Inti m'intix Kristjan għax tiġi l-fellowship River of Love. Laqas inti Kristjan għax tippridka. U laqas inti Kristjan għax inti tgħid li inti tmur il-Knisja. U ħafna affarijiet oħrajn. Inti Kristjan għax tħobb il-Alla vera b'qalbek kollha, b'ġismek kollha, b'saħħtek kollu. Ma jfissirx li inti perfett u ma tiżbaljax, imma ma tiżgużax id-dnub, ma temxix fil-ħmieġ, ma temxix fl-inġustizzja, fil-ħażen, fit-taħwit. U inti pratikament persuna li tħobb dak li jħobb Alla u tobgħod dak li jobgħod Alla. Qalbek hija vera ta' Ġesu. Da bħal meta inti tista' tħobb il-martek jew mara tħobb il-żewġa, avolja tħobbu li xulxin imma mingħajr ma tixtiequ xorta tweġġgħu xulxin. Għax intom dgħajfa.
Aħna dajfa, il-mulej jaf li aħna maħnix perfetti, għal-kem tana l-qawwa tal-Spiritu Santu biżgur ma jkun skuża, u jekk aħna nimxu fl-Ispiritu ma nwettqux il-ġibdiet tal-ġisem. U l-ġibdiet tal-ġisem mhumiex bis-sess, għax ħafna jgħidu li huwa sess biss. Imma ejra, ġlied, qasqis, rejba, ribellioni, rasibs, dak kollu x'taħsebin, x'titridin, dak kollu ġej minnek. Anyway, mela dik waħda. Mor fil-ktib ta' Mattew kapitlu 10. Mela Ġesu wissi fuq bizza fuq bizza ġifieri ta' twerwir. Mhux biss issa bizza li tkellimna fuqha l-ewwel żewġ sezzjonijiet li ħankomplu tkellmu fuqha. Il-bizza ġifieri li jkollok stima għolja lejn il-mulej. Issa bizza vera, bizza li titwerwer. Sissa naraw nista d-dinja li għadhom mhumiex ta' Kristu. Mattew 10 l-ewwel rajna Luqa 21 fejn Ġesu qed jitkellem. Mhux it-Testament il-qadim, Ġesu. Issa Mattew 10 vers 27 dak li jgħid Ġesu jotta li kwalija. Speċjalment meta jitkellem mad-disċipli tiegħu. Vers 21. L-aħwa jwasslu lil xulxin għal-mewt. Sorry, ħanibda vers 27, għaxem kmieni. Mor 27. Ħanibda minn 26. Għalhekk la tibżawx minnhom. Minn dawk jiġifieri li Ġesu hawnhekk qed jgħid dawk li waslu, dawk li persekwitawkom, okay? Għax jien xejn ma hu motti li mhux ma jinkixifx, dak kollu li hemm motti, l-inġustizzji, l-korruzzjoni, kollox irid jinkixif. Kollu jrid jinkixif. Just make sure li m'għandekx inti x'inkixif. Forsi inti taħseb x'tali, malla tgħid lilek qed tikellem lilek. Għax xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn mu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam għajduh fid-dawl, u dak li ngħidilkom f'widnejkom xandruh minn fuq il-bjut. Tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem, bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Imma aktar ibżaw minn dak. Min? Min hu dak li għandna nibżaw minnu? Da żgur mhux ix-xitan. Xidar, vintage kieku Ġesu jgħidlek ibżaw minn xitan. Hawnhekk Alla tgħid. Da mux għaxed nejda jena ta' morru studjaw u morru għaraw il-verżjoniet kollha. Alla. Ibżaw minn Alla. Għax u biss għandu s-seta. U għandu s-seta. Jeqridlek ġismek. Imma u koll jitfalek riħek fl-infern. Jeqred kemm il-ruħu kemm il-ġisem fl-infern. Mela Ġesu li ħafna jafuh biss bħala il-bambin u li jgħidu li Ġesu jħobbni kif jien, inti l-Ġesu għadek ma tafux, ma għandqajċ miegħu. Ġesu ġej u ħajwerwer lid-dinja. U Ġesu ġej id-darba mhux bħala ħaruf u laqas bħala bambin. Id-darba ġej bħala iljun u bħala imħallef biex jiġġudika id-dinja u dawk il-Kristjani li għadhom joħobbu d-dinja. Li għadhom jgħixu għad-dinja. Jgħidu għandhom stqarrija ma m'għandhomx trasformazzjoni. They have a confession, but they don't have a position. Allura Ġesu qed jgħid hawnhekk lid-disċipli biex jkollhom il-biża' tal-Alla. Ġesu qed jgħid il-disċipli jkollkom il-biża' tal-Alla. Ġesu f'passaġġ ieħor jgħid, morru pereżempju fi-ktib tal-Lut, imma Ġesu jgħid f'passaġġ ieħor li jiena nibgħatilkom għalliema u profeti. Mela, Lut kapitlu 12. Lut 12. Vers 28. Pawlu l-Apostlu dan li qed jikteb dan il-messaġġ
dejjem bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu, ġviet jgħid kliem Alla. Lut 12. Mela roddu ħar vers 28. Ħanibda daqsxejn minn qabel, ta? Ħanibda daqsxejn qabel. Vers 25. Qisu li ma twarbux lil dak li qiegħed ikellimkom. Għax jekk ma ħelsuwix dawk tal-li warbu minn kellhom. Għax jekk ma ħelsuwix dawk tal-li warbu minn kellhom fuq l-ard, kellimhom fuq l-ard, wis aktar ma jaħilsuwix, ma neħilsuwix aħna. Se nafti. Mhux qed jgħidulhom issa ma neħilsuwix id-dinja. Qed jgħid Pawlu ma neħilsuwix aħna. Mela se nafti. Il-biċċa xogħol ovvjament jekk ma jkollix kelma profetika ġenwina minn Alla, jiena ma nkunx naf fejn qalbek int. Allura kull min jiġi l-fellowship nista' noħodha for granted, imma mhux ħanħodha for granted li huwa Kristjan. Kull min imur Krisja u jmur qudies u jmur xi komunità jew knisja oħra tista' toħodha for granted li huwa Kristjan, imma jiena qed ngħid għand nara biss il-qoxra. Il-qalb biss Alla jaf. U Alla jara kollox, m'hemm xejn moħħbi li Alla ma jarax. Allura għal Ġesu Alla titkellem minn fom Pawlu u Pawlu qed jgħid issa mhux id-dinja tibża aħna. Ħana naqrawha għax jekk ma ħelsuwix dawk tal-li warbu l-min kellimhom minn fuq l-art. Wis aktar ma neħelsuwix aħna l-Kristjani jekk inwarbu l-min ikellimna mis-sema. Għaw Kristjani li jwarbu l-kelma tal-Alla? Għaw Kristjani li jwarbu l-kelma tal-Alla? Madwar 5% ta' Malta huma parti minn River of Love, taf intom? Ħamsa fil-mija ta' Malta jiġu River of Love. Meta jiġu? Għaliex qegħdin ilkom 5%. Ejn naqblu mod, per eżempju, River of Love ġew iktar minn 20,000 ruħ. Kemm jiġu daw? Persentaġġ. ħafna minnhom għamlu stqarrija tal-fidi. Eluf oħra minnhom itgħamdu. Mela, minn River of Love biss tiġa għandek eluf li qed iwarbu l-kelma tal-Mulej. Mhux qed ninkludi l-Kattolċi, l-Ortodossi, il-Protestanti, l-Anglikani. Qed ngħid għal dawk li suppost il-kelma ħarġet minn widnejhom issa. Mill-kelma m'intomx neqsin, li taraw il-qawwa tal-Alla m'aħniex neqsin, rajna l-qawwa tal-Ispiritu Santu topra nies jinħelsu mix-xitan insifiqhom jaraw itorox jisimgħu rajnihom, daw kollha sinjali li Alla huwa magħna. Mhux qed inqis laqqas il-knejjes evanġeliċi oħra, Kristjani li qed jagħmlu xogħol tajjeb għall-Mulej, mhux qed inqis lilhom, qed ngħid biss għar-River of Love. Biex dawk li intom tisimgħu dal-messaġġ tkun taf li Alla qed ikellmek u għatik ċans. Għax il-bib tal-waqt ħajala. U llum il-line ħajinkiteb. The line is going to be drawn for many of you today. Dakinhar leħnu eżes l-art. Tiftakru meta dan kien? Meta Alla kellimhom fuq il-muntanja. Lill-poplu tiegħu. U l-poplu tiegħu beża. Meta kienu fir-rebellioni, ovvjament. Jista' l-poplu tiegħu jkun fir-rebellioni? Mattew 25. Tiftakru l-iskrittura l-passaġġ tal-Arusa l-10, Arusa, ara yes. 10 kollha ta' Kristu. Kollha tistennew ġej. Kollha tiegħu 5 biss jisalvaw u jidħlu. Sar minnhom il-5 l-oħra jigirfu l-bib biex jidħlu. Iftħilna. Kontu lej.
għax huma mimlin bihom nfushom. Ħasbu li l-Evanġelu huwa be yourself. Għax hekk qalilhom xi qassis, be yourself. Hekk qalilhom xi predikatur fals, be yourself. If you're gonna be yourself, you're gonna take yourself straight to hell. You deny yourself when you follow Jesus. Tiċħalli lek nifsek meta ssegwi l-Kristu. Mela mill-parabola li Ġesu stess ħarġ minn fommu, minn 10 nofs il-Knisja ma daħlux. Nofs il-Knisja ta' hija. Mhux nofs id-dinja. Nofs il-Knisja. Titkompli tiffornika mal-girlfriend. Enjoy sex as much as you can right now. And have a lot of fun right now. Titkompli tiffornika u tiġri minn mara l-oħra minn raġala l-ieħor jew mat-tnejn. Titkompli tgħix flimkien għax xi ħadd balalu iktar minnek qallek l-aqwa li tħobbu li xulxin. Go for it. Titwetejt marriċ imur knisja xina tajjeb kif jien. Go for it, kompli għamelek. Sewwa tagħmel. Nwissik li qed twarrab il-kelma tal-mule. U ħatibqa' barra. Darba oħra mhux l-art biss titeżżis, imma wkoll is-sema. Il-klim darba oħra jew li l-ħwejjeġ li jiteżżu għandhom jgħaddu bħalli kieku saru biex jibqgħu dawk li ma jteżżux. Mela roddu ħalli Alla għax aħna ħadna saltna li ma titħarrikx. Jiġifieri jekk aħna nibqgħu fi Kristu m'għandniex għalfejn ħabblu rasna ħanibqgħu sodi mhux ħaniġu maħarka. Imma qed tilab Christianization jew Kristjaneżmu jew Ċerċjaneżmu ħadd itwerwer. ħadd tmur f'terrur. U nagħtu qima lil mela roddu ħalli Alla għax aħna ħadna saltna li ma titħarrikx u nagħtuh il-qima li toġbu bil-ġieħ u bil-biża'. Mela hawnhekk aħna qegħdin nimxu bil-biża' ta' Alla. Kristjaneżmu mingħajr il-biża' ta' Alla huwa Kristjaneżmu fallut. Jekk inti m'għandekx il-biża' ta' Alla u ma tfittix li b'qalbek toġob l-Alla u tħobbu u tobdieħ, int m'intix tiegħu. Int tad-demonju, int bniedem arroganti, mimli bik innifsek u taħseb li dak li tgħid intu x'idilek intu iktar importanti wara minn dak li jgħid Alla. Illum qed tieħu dak li trid int. Għada ħaterġa' tieħu dak li ma tridx int imma. U Pawlu jgħid għax Alla tagħna u nar irridi. Nar irridi. Smajta dik aħwa. Kellu biża' hemmhekk Pawlu meta titkellem? O Ġesu. Vers 31 tal-Lut 10 tgħid hekk. Ħanaqralkom il-vers 30. Għax aħna nafu minnu dak li qal tiegħu l-ħaq jienu dak li nħallas. Ukoll jagħmel ħaq il-mulej mill-poplu tiegħu. Ħaġa tal-biża' Pawlu tgħidha di. Kapitlu 10 tal-Lut, vers 30. Ħaġa tal-biża' li taqa' fidejn Alla l-ħaj. Li taqa' fidejn Alla l-ħaj. Illum naf li dan il-messaġġ huwa ibes huwa l-verità assoluta. Il-biċċa xogħol li aħna ninsew li dak li l-istess ħaruf li aħna mmelsu huwa fl-istess ħin liljun. Aħna ninsew li dak l-istess prinċep li jitqilna huwa r-re li ħajġġudikana. Li mħallef ġust.
ħafna Kristjani nsara Kattoliċi Protestanti Evanġeli jridu jismgħu biss parti waħda minna Alla x'inhu. Alla huwa mħabba. 100% u Alla ħares ma hekk. Imma smajt in-naħa l-oħra ta' Alla li Alla mhux biss ħaruf imma wkoll il-jum u Alla huwa nar erredi u xi ħaġa tal-biża li taqa' fidejn Alla. Smajta dik in-naħa jew qalulek biss bil-bambin biex toqgħod bennu biss. Għax meta ġej u dal-waqt ġej Ġesu, la ħajder bħala l-bambin, la ħajder bħala ħaruf u laqas ħajġi jitħaqlek. Iktar u iktar jekk inti għadek laqas aċċettajtu f'ħajtek. U iktar issa, għal dawk li intom tgħidu jien tal-bambin jew jien ta' Ġesu għax jien imur il-Knisja u għax jiena nitlob. Umma l-kelma tal-Alla twarbuha. Għax xorta għadek tagħmel dak li trid int. Isimgħuni aħwa, ħadd mu ħajmur il-ġenna la jidħol u laqqas jgħix hemm jagħmel li jridu. Tifhmu għadi jew ma tifhmuhiex. Laqqas jekk tiġi f'dari ma nħallik tagħmel li trid jaħseb wara l-qaddis. U għal dawk li tgħidu kemm boring din mela ma rridx imur ta'. Mela mur l-infern u xorta hemmhekk m'intix ħad tagħmel li trid. Don't mess up your eternal life. Choose to obey. For there's no other way to be happy in Jesus is to trust and obey. Alleluia. Matteo 18. Huwa importanti li jkollok biża' tal-Alla. Li kieku l-biża' tal-Alla ma teżistix u teżisti biss l-imħabba tal-Alla, il-Kristjani jagħmlu li jridu huma. Imma dak il-Kristjaneżmu ma jeżistix fil-Bibja. Għax il-Kristjani vera jagħmlu li jridu l-mulej. Mhux li jridu huma. Jekk inti għadek Kristjan, il-Bibja ma tridx taqra, il-Knisja u l-fellowship ma tridx tiġi. Id-deċ ma u l-offerti ma tix tatijom, ma trix titlob, ma trix taħfer, ma trix timxi mal-mulej, ma trix xandar, ma xtibza minn dak, għax ma ridom xaħarsu lejja. Inti għadek għettejx għalik, mux għal-Kristu. Matteo 18. Vers 33. U by the way, ħanamel spuntaw. Dal-messaġġ mhux għal kulħadd. Għax mhux kulħadd ħajsalva. Il-baċċi kbira ma jridux jisalvaw. Period. Full stop. Minkom li qed tarawni bħalissa ħataqbdu dal-messaġġ u titmejlu tiżżavjattaw bih. Go for it. Don't stop. Go for it. You have a short time to have fun. You have eternity to be tormented in hell. No worries. Iż-żufjetta b'affettalla kemm tiflaħ issa. Kemm tiflaħ? Tiqafx, kompli. Apparti li minn issa tintela u ssir bejta tad-demonju, qed inżjirli. U ssur il-pupazz tiegħu. Matteo 18. Vers 33. Ġesu, kulħadd jgħid Ġesu qed jitkellem. Amen. Vers 33 Ġesu jgħid hekk. Matteo 18, 33. Ma kienx imissek hawnhekk qed jitkellem fuq il-maħfra li Alla ħafirlu u da ma ħafirx. Ma kienx imissek int ukoll tħenna nsieħbek kif ħennejt jien għalik. Il-mulej jiridek li inti taħfer, jekk ma taħfirx, inti tiggarantixxi post fl-abbissa tal-infern. 100%. 100%. I'm gonna ara llum ħanidek f'passaġġ f'5 sekondi. Jekk trid tiggarantixxi post fl-abbissi tal-infern, taħfir.
taħfirx lil min weġġek. Hemmhekk ħadd mur żgur, bla dubju. Jista' jagħmlu qudiesa kuljum għalik, bl-isqof bil-Papa, bil-Patrijiet u bis-Sorijiet u bil-Pastors kollha ta' Malta. Tibqa' sejjed dritt fl-abbisa tal-2000. Full stop. Enjoy. Għal dawk li jridu jisimgħu, ara xejn il-kelma. U s-saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih. Senna ftit qalbi tiegħi, min saħan bl-aħrax? Demonju. Il-mulej saħan bl-aħrax, x'vera. Tifmu, intom tifmu għaliex jitkellem hekk l-Iskrittura. Għaliex inti tifhem li l-Iskrittura daqqa joħroġ il-karattru tal-ħaruf u daqqa joħroġ il-karattru tal-Iljun. U biex tkun taf il-Kristu, tkun tarafhom it-tnejn dawn. Jekk jiena nippritkalkom l-Iljun biss, qed inkun qed nippritkalkom nofs Vanġelu. Jekk nippritkalkom il-ħaruf biss, qed nippritkalkom il-nofs Vanġelu. Il-Vanġelu sħiħ huwa Ġesu Kristu huwa l-ħaruf li tista' timxi miegħu jimxi miegħek tħobbu tan u jgħinnek. Imma Kristu huwa l-Iljun tat-tribu ta' Ġuda. U dak ġej issa. U saħħan il-mulej bl-aħrax is-Sinjur għalih. U taħ fidejn min jaħqru. Alla taħ fidejn min jaħqru. Kristu Ġesu taħ fidejn min jaħqru. Ġieli smajtu għad il-parti tal-Vanġelu. Dal-Vanġelu, L-Iskrittura tgħid fil-Proverbi l-bniedem tad-dinja ma jifhimx il-ġustizzja tal-mulej, imma l-bniedem tal-Alla jifhem sew il-ħaq u l-ġustizzja tal-mulej. Il-bniedem korrott ma jifhimx il-ġustizzja. Hekk jagħmel lilkom min? Missieri dak li aħna ngħidulu Abba Daddy. Issa grazzi mulej mhux ħamela lili. U laqas ħamela lilek, jekk inti tiegħu. Ħajamela lill-edewwa tiegħu. U edewwa tiegħu huma dawk tad-dinja li ċaħduh u dawk li jgħidu jiena ta' Kristu, imma kontinwament jiżżoffjattaw bih u iżabbilħu bil-Vanġelu. Għalhekk ħafna ħajdilhom jien lilkom qatt ma kont nafkom għax intom tagħmlu li tridu intom. Kif tista' tgħid li inti tgħid tagħmel irid jien? Il-mulej tikom grazzja li tiġa tagħkom. Il-missier jagħmel hekk. Kull win ma jilqax il-kelma tiegħu. Jitfaw fil-post fejn jiġi terrorizzat. Ħasra, għax Alla ma ħalaqx l-infern għalik u għalija. Alla ħalqu l-infern għad-demonju. Imma jekk inti tissegwi d-demonju mela mmur miegħu. Mela mmur miegħu, la tissegwi d-demonju mela mmur miegħu. Kieku kemm immur infittex niżżewweġ malajr biex noġob il-Alla minni nibqa' poġġut. Kieku kemm immur nagħmel l-affarijiet malajr u nidrob il xi ħadd li jiena offendejt u każbart u gdibt kontra tiegħu u mħammixtu mal-YouTube u l-Facebook, kemm immur niġri malajr u nindem miegħu. Issa ħanejdilkom mill-lat profetiku. Dak huwa Ġesu tkellem illejla. Hemm Ġesu tkellem. Issa qarblu intom il-kumplament. Għal daw l-aħħar 5 snin nista' ngħidilkom li bejn wieħed u ieħor naħseb madwar 30 darba tal-bliħ kemm il-darba. Tal-bliħ. Ikolli ħolm li jitterrorizzani. Mhux tad-demonju ta' fejn nara d-dinja taqbad. Id-dinja taqbad bin-nar. U fejn grazzi mulej jien ma nkunx qed naqbad
nagħti glorja lil Ġesu. Imma l-biża li jien nkun fih qed nara taqbad huwa kbir l-biża. U ġieli nara d-dinja mill-bogħod qed taqbad. Darba ċarissimo rajtni il-bogħod qisni forsi minn awwal qamar il-bogħod fejn nara d-dinja taqbad tisplodi. U dik kemm il-darba nqumu u lil-Marti nwerwera f'nofs tal-lejl. Qalbi tkun toħroġ minn sidri. Kemm il-darba kelli ħolm fejn nara mewġ kbir ġej fuq Malta aħwa. Il-Malta jiddiżintegra jisparixxija. Kbir, huwa tal-biża'. Kemm minnkom kellkom ħolm ta' mewġ ġej fuq Malta, u lidikom. Żommu jdejkom għalija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, madwar 20 ruħ il-lejla. Qalu li kollhom ħolm li raw mewġ kbir ġej fuq Malta. Minix, number 1 ħafakkarkom, l-ewwel Korintin kapitlu 13. Bibja tgħidlek li Alla juri parti. He shows our prophecies are part. Mhux full, jista' jtik stampa full. Imma ħafna drabi l-mulej jtik biċċa mill-istampa. Però nista' ngħidilkom li dal-mewġ mhux kull ħolma li kelli fuq il-mewġ kien dejjem l-istess. Kelli fuq il-ħolm ta' mewġ jisu madwar xi 10 darbiet nara mewġ kbir. U ngħidilkom kbir, jiġifieri jekk il-lola binja hija daqshekk. Ħana milkom ħatarawni fuq il-kamera. Jekk il-lola binja hija daqshekk, il-mewġ li nkun ġej rajt huwa daqshekk. Jiġifieri mhux jattija l-lola binja lew Malta u l-mellieħa b'kollox. Miksija, naddaf kollox. Issa, aħna qed ngħixu fi żmien li hemm ċans serjissimu li tfaqqa bomba nukleari. Skont nistalla, inkluż profeta Awur, qal li l-bomba il-gwerra nukleari ħasseħ. Skont x'qal raġel, ovvjament jiena jalla ma sseħħx. Aħna qed nitolbu biex ma sseħħx. Sewwa, issa aħna nitolbu u l-komplement fidej il-mulej. Għal minu vera ta' Kristu m'għandekx għalfejn tibża' għax nemmen minn l-iskrittura li aħna nkunu maħtufa. Ok? Il-biċċa xogħol. U r-rapture hija f'Mattew kapitlu 25 dik hija rapture meta Ġesu jiġi u 5 jkunu lesti u 5 le. Nofs il-Knisja ma tkunx lesta. Il-ħatfa tal-Knisja. Mela jalla ma jiġri da kollu, right? Ġifieri mhux qed inxamdru għax qed nuhu pjaċir li ħannara da kollu ġej fuq pajjiżna u fuq id-dinja laqgħa xejn. Jiena ningrazzja Alla sejri l-ġenna bil-grazzja ta' Ġesu Kristu biss, imma m'iniex maġġel. I'm not in a hurry. But if any time he calls, I want to make sure that absent of this body, I'm present with the Lord. Noħroġ minn dan ġisem, inkun preżenti mal-mulej. Dik li tar importanti. Amen. Imma fil-bidu ta' din is-sena, qabel ma nqala da kollu tal-Ukrajina, Alla kemm il-darba użani fil-profesiji. Mhux għax nitolbu jiena, għal kemm il-darba nitolbu l-mulej, ngħidlu mulej jekk inti tittorjeni xi ħaġa, jiena nwedek żgur quddiemek mulej li jiena ngħidha. Jekk inti tgħidli xi ħaġa, ngħidha, mhux ħanibża ngħidha. Mbagħad affarijiet tagħhom jagħmluha, imma mhux ħanibża ngħidha. Jien irid inkun il-vuċi tal-mulej. U jiena Alla ta' niggrazzja u nagħti glorja lilu biss li f'dan il-pajjiż jinvuċi. Sa min irid jisma' jisma', imma jisma' ma jismax. Affarijiet tiegħek. Hallelujah. No obligation. Hallelujah. Fil-bidu ta' din is-sena, il-kelma tal-mulej kienet ċara għalli dinja sena tal-gwerra. Qabel ma bdiet il-gwerra tar-Russja u l-Ukrajna. F'Diċembru infatti il-mulej għalli dinja sena tal-gwerra. Anka għal-Kristjani. Il-Kristjani għandhom bżonn li jmorru għal-gwerra. Issa gwerra tfisser ġifieri dan huwa staġun bħalma tgħid fis-skript tal-Ekklesjastiċi hemm żmien ta' paċi u hemm żmien ta' gwerra. Amen, hemm staġuni differenti. Jiġifieri jekk inti għandek bżonn tmur għall-gwerra, apparti li ħna qegħdin fi gwerra spiritwali, imma hemm affarijiet li inti tista'
tiġġieled għalihom. Bħala Kristjan u Alla jibbekjak. Apparti li inti tista' tuża l-ġustizzja u Alla jibbekjak. Tista' ma tagħmel xejn u Alla jgħidlek okej, it's up to you. Imma hemm affarijiet li tiġġieled għalihom bħal familja, tiġġieled tal-familja. Tiġġieled ta' żwieġ. Tiġġieled tal-uliedek. Tiġġieled tad-drittijiet tiegħek fundamentali. Lid-demonju jinqeda bil-pupazzi tiegħu biex jieħodhomlok. Tiġġieled għalihom dawn. U Alla jibbekjak. Basta bil-ġustizzja bis-sewwa. Amen? Halleluja. Issa llum ħanejt xi affarijiet mistoqsijiet. Il-mulej tisaqsi lilek illum Malta Għawdex, Maltin u Għawċin, Kristjani Nsara, Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Pentekostali, Karizmatiċi, Neokatekumani kollha kemm minnkom, li intom tgħidu tħobbu lill-mulej. Lill-Prim Ministru, il-President, il-Kabinett, il-politikanti kollha, l-imħalfin, il-ġudikatura kollha, l-avukati, tobbu kollha. Speċjalment dawk li intom tgħixu b'xi mod tgħidu li għandkom fidi nisranija. Din wkoll. U ngħidilkom għaliex ejli x'taħseb intom. Taħseb li Malta ħajġġudika Alla jew le? Għamel inti, ħseb inti, jiena mhux qed ngħidlek li nixtieq, qed ngħidilkom biex taqrbel. Jiena kull ma jiena wasal il-messaġġ qarblu int. Missa ħanerikom ċertu affarijiet u jgħidli jekk hux Malta Alla taħseb li ħajġġudika. Issa peress li hemm xi profeti u hemm nies u anke dawk li jistudjaw mhux mill-lat xjentifiku x'qed jiġri madwarna soċjoloġiku li qed jgħidu wis probabbli ħanispiċċaw f'bomba nukleari madwar id-dinja jkun hemm bombi jisplodu nukleari, jiena ngħidulkom mill-lat naturali x'tista' tagħmel jekk hemm xi ċans żgħira tibqa' ħaj. Mill-lat naturali kemm min ngħidilkom 8 snin il-mulej jgħid lestu ix-shelters. 8 snin ngħid. Għaliex? Ma kienx tagħmel sens, ma meta jkollok kelma mill-mulej, inti kull m'għandek tagħmel hija twassal dik il-kelma. Jekk issir bomba nukleari, ovvjament jekk taqa' waħda fuq Malta, tkun taf li sparixxejt inti diżintegra dak il-nieses. Imma qabel ma taqax fuq Malta, imma taqa' fuq l-Italja. Taqa' f'ximkien viċin tagħna. Jiena u inti xorta ħanbaqtu mill-lat naturali jekk inkunu għadna hawnhekk. Allura inti li tista' tagħmel hija tipprepara x-shelter li jekk għandek jew taħt id-dar jew tal-pajjiż tiegħek. Jekk għandek xi basement, tippreparah dak il-basement fejn tagħmlu abitabbli. Għaliex jekk issir bomba nukleari li ma taqax fuq Malta, once again jekk taqa' fuq Malta tista' ma tħalli ġej. U Jesus! U kif tispiċċa tgħidha tkun hemmhekk dejtra. Alleluja. That's it. Ma tista' tagħmel xejn. Imma jekk ma tkunx ħada pajjiżna ta' qalbot minna, xorta ħajkun hemm effetti. Tar-radjazzjoni, radiation. Ir-radiation weħeda toqtlok 50 sigħat. Il-blast jekk jaqalbini joqtlok jekk tkun ġafih. Hello. Imma jekk inti tkun sotterran, sottoterra, jew taħt, jew f'shelter, jew xi basement, hemm ċans kbir li tibqa' ħaj. Xorta tittoqgħod hemmhekk għal xi ġranet ħalli tilħaq tgħaddi radiation, imma tgħix. Dat ngħidilkom mill-lat naturali. Mela importanti wkoll li intom iżommu ikel, xorb, mhux alkoholiku, speċjalment ħadem ta' mal-mulej. Xorb ilma li sakemm tum ħaj tibqa' tgħix. Sewwa, jekk dan iseħħ, jalla ma jseħħx, ma jekk dan iseħħ, inti tista' tkun il-vuċi li dak iż-żmien min jibqa' ħaj u ma jkollux il-Kristu ikun b'mod id-disprat irid jiġi l-Knisja. Int ħad tkun il-Knisja. Għax il-binja wis probabbli jekk ma tkun b'xi mod morikoluża li Alla jżomma u jistemilha u kemm il-darba mela, il-binja tkun terrapin. Allura aħseb u prepara. Alla jwissi, il-bniedem irid jipprepara. Jekk inti tmur il-ġenna, tħabbar rasek xejn, jippreparaw ta' waraj. Imma jekk inti tkun għadek hawn x'ħad tagħmel?
Ipprepara maskli tal-gas. Prepara maskli tal-gas. Ipprepara ikel, ipprepara informa li l-ek nifsek, kif inti ħatejx jekk din il-gwerra nukleari ħatfaqqa 15 jiem vera. Ersaq lej il-mulej, b'qalbek kollha, u jieqaf idneb. Ersaq lej Kristu vera. Bis-serjetà. Iqaf iffornika, iqaf igdeb, iqaf israq, iqaf qasqas, iqaf ħammeċ il-dak u liħor. Għax dan Alla kollu ħajġudikaħ. Kollu. U wasal dak il-jum tal-ġudizzju. Is-sintom għajduli jekk Alla għandux jiġġudika l-Malta wara naqralkom da kollu. F'Malta, jekk inti ma tħobbx il-Kristu, ċertu affarijiet ħajoffenduk. Jekk inti Ġesu Kristu mhux l-ewwel u qabel kollox u fuq kollox, ċertu affarijiet ħajoffenduk. Però jekk tħossok offendut huwa indikazzjoni ċara li għadek mintix 100% ta' Ġesu Kristu. Il-moviment liberali, mod speċifiku LGBTIQ, illum il-ġurnata jmexxi il-pajjiż tagħna fil-gvern. Huma dawk li qed jgħidu jiġu mod tal-iktar privileġġi fuq anke popli oħrajn u nies oħrajn u ta' ideali oħrajn u ta' views oħrajn. Per eżempju, fl-uffiċċju tal-Prim Ministru hemm uffiċċju għall-LGBTIQ. Fair, ok. Imma mhux fair li aħna m'għandniex wieħed. Mela mhux equal. Aħna il-Kristjani m'hemmx uffiċċji għalina. Imma l-LGBTIQ hemm. Għal dawk li ma jridux ikunu LGBTIQ, il-gvern preżenti, mexxija preżenti, ma provdux il-faċilità u l-libertà li jekk bniedem ma jridx jiqpa' dik il-ħajja ifittex l-għajnuna. Ma jistax. Mela mhux vera equal. Mhux vera ġust. Taħseb li Alla ħajġudik waħdak? Iddeċidi inti waħdek. Illum il-ġurnata il-gazzetti b'mod globali huma ħajġekjati minn grupp ta' nies militanti liberali li huma fit-tmexxija ta' pajjiżna li ħafna minnhom laqqas ivvotajtilhom inti. Lillum il-ġurnata jipprovu jagħmlu minn kollox biex jippruvaw iħammġu jew jissuppressaw u jalqu l-ħalq tal-verità. Minflok, anzi, imorru fuq rampage bl-Ingliż tgħidlek biex jagħmlu assassinju tal-karattru ta' dawk li għandhom vuċi li huma mibgħuta minn Alla u biex jitkellmu l-kelma tal-mulej irrelevanti fil-ma kamp. Sew jekk hux Kristjan Kattoliku. Jew Protestant, jew Evangeliku u x'inhu. Għandu l-mulej jiġġudika da. Għaddiċedi inti. Għaliex il-mexxej prim ta' pajjiżna bħalissa joħodha kontra partit ieħor qabba għaliex il-partit qabba poġġa utilizza, mhux abbuża, utilizza b'mod legali billi poġġew kawża quddiem il-Pulizija ta' Malta biex iħarku xi nies li qed joperaw b'mod illegali li dawn qed jippropagaw l-abbord f'pajjiżna li qed imorru kontra liġi. L-Aziz, Prim Ministru ta' Malta kurrenti, għażel li hu għalih fuq għadi. Ma nafx għaliex, speċjalment meta jgħid li huwa kontra l-abbord. Taħseb li Alla għandu jiġġudika din jew le? Ma nafx, deċidi inti. Għaliex aħna nibqgħu nisimgħu kontinwament fuq pajjiżna pulizija f'Malta li ma jistgħux joperaw kif iridu. Għaliex idejhom marbuta u ma jistgħux jagħmlu xogħol sew. Min qed iwaqqafhom? Min qed ifixkelhom? Għandu jiġġudika Alla di. Ftakar l-iskrittura tgħidlek fis-Salmi jekk minn se żball 89 li t-tron tal-Alla huwa stabbilit fuq is-sewwa fuq il-ġustizzja. Għaliex il-ħajjiet tal-pulizija llum il-ġurnata ħafna minnhom iħossuhom li hija fil-periklu. Ħafna iktar minn qatt qabel. Għaliex, u nirringrazzja nixtieq nagħti ċabċipa minn hawn il-dawk kollha li huma pulizija li hemm ħafna minnhom ukoll jħobbu l-mulej u hemm minnhom li jiġu l-komunità. Għatuhom ċabċipa kbir.
Għaliex li bosta nies jiġi jgħidulek li għamilt rapport il-pulizija fuq il-bullying, fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, fuq il-gazzetti, jew fuq xi social media oħra, u ma jisimgħu xejn iktar mill-pulizija u jridu jqogħdu jiġru wara l-pulizija biex jawraw jekk hux il-pulizija qed jagħmlu xogħolhom sew. Minn dak il-għadd. Mhux kollha ċertu gruppi. Għaliex inti għandek nies li iffajljaw kwerela mal-pulizija kontra ċertu nies li huma tibbulejaw u jħamġu u anka jeddu lil xi nies u ma tisma' assolutament kompletament silent night mill-pulizija fuq dawn l-affarijiet. Ma tisma' xejn, tittoqgħod tiġri warahom inti u tħossok li qed jgħadduk biżmien. Ma nafx, taħseb li Alla ħajġġudika din? Ma nafx, iddeċidu inti. Għaliex din it-tmexxija li aħna issa għandna f'pajjiżna b'xi mod xi kultant għandek nies li jgħidulek nuħdu l-impressjoni li tgħid kemm jieħdu pjaċir meta jaraw xi ħadd li qed jiġi imkasbar, imħammeġ fuq il-medja bil-gideb. Speċjalment dak ix-xi ħadd jew dawk ix-xi ħadd minn kampi differenti ikollhom ideali konservattivi kristjani u valuri kristjani. Għaliex dan? Taħseb li Alla ħajġġudikah dan? Taħseb li Alla ħajkompli għala għajnejha fuq da kollu? Għaliex il-Prim Ministru ex li kien qabel ma tella fil-poter qal pubblikament li huwa kontra il-żwieġ, mhux il-koabitazzjoni, qed nitkellmu żwieġ tal-istess sess. Li kien kontra l-adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess u kien kontra l-abort. Fi ftit żmien inqas minn 8 snin sar favur da kollu. U daħħal da kollu f'pajjiżna kontra il-kelma tal-Alla, jwarrab il-kelma tal-Alla. Dan xi darba kien jgħid li kien jemmen fi Kristu u ħafna bħalu. Jekk tħobb il-Kristu, il-lejla ħad tkun taf. Għaliex issa aħna mhux tab xejn li ħafna jgħidu pajjiżna huwa mfarrak? Għaliex jgħidu ħafna pajjiżna marlura? Tħallix il-kelma tal-Alla toffendik. Jekk toffendik il-kelma tal-Alla tidneq. Tħallix il-biża taħkmek. Għaliex in-nazzjon tagħna huwa fil-diżastru spiritwali li qiegħed, morali, diżastru, familji, diżastru. X'ngħidu fuq l-immigrazzjoni ta' massa? Il-tmexxija ta' pajjiżna nemmen li qed jagħmlu wieħed jistgħu u nemmen li jagħmlu affarijiet tajbin. Imma hemm ħafna iktar xogħol x'irid isir u jrid jiġi innotat. Aħna pajjiżna Malta vera qed nofru għajnuna għal dawn in-nies li ġej minn barra pajjiżna, jew qed nabbużaw bihom u qed nexploitjawhom. U aħna qed nikkontribwixxu għal xejdu dak. Għal human trafficking. Irrelevanti minn fejn ġejjin, jekk hux mill-Ewropa, mill-Asja, mill-Afrika, jekk humiex bojot, jekk hux suwed, jekk humiex vjola, jekk humiex oranġa. Aħna nħobbuhom kollha, kollha proxmu, kollha nixtiequlhom il-ġid. Imma vera, bħala Malta qed nixtiequlhom il-ġid. Ħafna minn dawn in-nies qed jiġu exploited, sfruttati. Fejn huma d-drittijiet tagħhom bħala umani, verament? Fejn hija l-opportunità ndaqs għax-xogħol u għal kuntentizza? Ħafna minnhom daw jitħallsu bil-ċiċri meta tikkomparhom kif jitħallsu il-Maltin. Ħafna minnhom għamlu sagrifiċċji kbar li telqu lil ommhom isierhom. Ħut minnhom ħafna minnhom anke saħansitra lil ulidhom il-martom jew il-żewġhom u l-familja tagħhom, il-lingwa tagħhom, il-kultura tagħhom biex jiġu hawnhekk biex iqalgħu xi ħaġa u jiġu exploited, sfruttati. U aħna fl-istess ħin ngħidu qed ngħinu l dawn in-nies? Iġġudika int. Alla qed jara kollu.
Dan huwa abbuż, dan huwa dnub nazzjonali. Dan qed issir mit-tmexxija ta' pajjiżna. Dan huwa messaġġ minn Alla għal pajjiżna. Arbel int qalbi, arbel inti. Ħabib tiegħi li anke kien jiġi din il-Knisja, illum il-ġurnata sifer jgħix il-Ġermanja, minn ġewwa l-Afrika għamel xahar jaħdem ma' kumpanija ta' Benni. Wara li marra ħadem kuljum għal ħafna sigħat, wara li marra l-paga għallu itlaq lem. Let's go, pajjiżna. U beża jirrapportaħ u għad fil-kwitu ma jgħal xejn. Ħaddiema li jiena rajt intqajt magħhom jaħdmu fil-gżira fuq scaffoldings kbar, qed jgħinu qed jaħdmu fuq scaffoldings mingħajr protezzjoni fuq rashom, mingħajr arbit ta' xejn, u ħares lehom. Ġo qalbi qed jew nirrapporthom, imma jekk nirrapporthom qabli nwaħħalulhom minn dawn imsiekin, qabli mhux qed nagħmilhom pjaċir. Fejn ir-responsabilità? Fejn vera qed nipproteġu n-nies u nurhom li aħna nħobbuhom? U niwelkamjahom, it's fine. Iġġudika inti. Għaliex ħafna Maltin żgħażagħ b'numru esaġerat iridu jitilqu pajjiżna. Hello. Aħna kollha hawn jaqgħda kollu, we are blind to all of this. Żgħażagħ Maltin, bravi, li jgħidulek m'għandhomx futur f'pajjiżna. Daw affarijiet serji hawn. Kif taħseb li Alla jħossu fuq dan l-affarijiet? Din hija xi ħaġa tal-mistħija u xi ħaġa tad-dbatija u ta' wuġieħ għall-ġenituri, għall-ommijietom, missierietom, għall-futur għall-familja kollha tagħhom. Meta it-tmexxija ta' pajjiżna tgħidlek li aħna qed niddiskutu għandna diskussjonijiet. Skużi ta' ma' min qed tiddiskutu? Ma' min qed tiddiskutu? Ma' min qed tiddiskutuhom dawn l-affarijiet? Ma' min jgħidilkom jesser? U jekk ma jgħidilkomx jesser jiġu medda? Ma' min qed niddiskutuhom dawn l-affarijiet? Bħal qed niddiskutu l-abortion. Taf li kontra l-istituzzjoni tagħna li anke tiddiskuti l-abortion, naħseb wara tipprova ddaħħalha. It should not be on the table. L-avukati qed jitkellmu minn ġewwa River of Love issa stess. L-avukati minn ġewwa River of Love hawnhekk nies talla. Qed jgħidu li dawn l-affarijiet qed isiru b'mod inġust. Ejdli int, da Alla ħajġedikah. Għamel iddeċidi inti. Ovvjament x'tiddeċidi u x'aħseb jiena u inti huwa relevanti. Nista' ngħidlek fuq bażi tal-kelma tagħha li Alla ħajġudikah kollu. Sewwa, niddiskutu l-abbord, jew nkella nbidlu l-Kostituzzjoni biex l-abbord jidħol ftit ftit. Issa tħabbix rasek, issa la tasal elezzjoni oħra, inweduk 3 euros oħra fil-but. U inti bħal balalu mur ivvotalu. U Alla jgħidlek inti qed twarrab il-kelma tiegħi. Apparti li għandek il-voti mċappas bid-dem innoċenti. Ma' min qed jikkonsultjaw. Li qatt ma batu għalija. Ma jiena ma nifhimx. Għal min batu nies li jaraw punta di vista differenti? Nixtieq nkun naf. Għaliex is-suwiċidju f'pajjiżna drastikament żdied? Għax Malta ġenna tal-art? Għaliex qed jiġu għandna żgħażagħ imorru għal suwiċidju, x'qed nofrulhom? Iktar flus fil-but. Isek għandek il xi ħadd jereq u tgħidlu ħa aspirin, hu aspirina. Xorta jereq jibqa' sejjer. U led, Malta tagħna l-koll, kollu sew sejjer. Issa minnu għandu l-biża Alla u għandu naqra erf jisma' jekk irid, mqarbu għadna waħda, widna waħda, x'qed tgħid il-mulej. Għaliex, u by the way, is-suwiċidji mhux fin-nies adulti biss ta' anke żgħar, teenagers. Suicide. Għaliex id-depression f'postna ma jiżna tiżdied. Id-depressjoni. Nies li jieħdu l-pilloli ta' depressjoni għaw Malta ma nafx kemm percentaġġ għoli.
The president. The present. L-ikbar rata qed tgħid hawnhekk psikologa l-ikbar rata bħala persentaġġ fl-Ewropa xiex. L-iktar spejjeż kbar huwa antidepressants. Very nice, eh? Malta is nice. Yes. Inti djaman kif tgħidha di? F'nofs il-Mediterran. Yes. Għaliex fl-iskejjel, inkluż skejjel hekk imsejħa kattolċi, jew kella skejjel hekk imsejħa tal-gvern, bismijiet qaddisa Kristjani, hello, jgħallmu l-tfal minn età żgħira fuq kif jagħmlu s-seħer, kif jagħmlu l-witchcraft, kif jagħmlu l-maġġija, kif jagħmlu l-vudu, kif jagħmlu s-saħtiet, kif jikkuntattjaw l-ispirti tal-mejtin. Dawn huma kodba li rajthom jien bajnejja fi skejjel Maltin, fil-primarja. Alla qed jala għajnejh għal da kollu? Jew ġejja xi tkaxkira fuq pajjiżna. Għaliex ċertu għalliema kattolċi suppost daw li anka uġud minnhom jgħallmu fi skejjel tal-gvern jgħidu li huma kattolċi jmorru qudies. Intom daw l-affarijiet ma tarawhomx jew għamejtu spiritwalment. Għaliex mhux qed jiddixxerna daw l-affarijiet? Meta jiena kont żgħir għamilt suċċess fil-ħajja tiegħi, ġibt dottorat, ġibt diploma, ġibt minn kollox. Hawn nies li kienu fl-istess żmien ta' meta kont jiena fil-kindergarten kienu jgħallmuna fuq Peter and Jane. Issa Peter and James. Dan hija perverżjoni li jiena żgur ma vvatajtx għaliha. U laqas Alla ma jrida. Qed warbu il-kelma tal-Alla u tafu x'inhu ġej għalikom biex meta taraw ġej ma tgħidux għaliex għas kemm aħna Malta tajjeb. Għal ħruq. Għax dak ġej ħruq. Hekk tgħid l-Iskrittura. Għaliex fl-iskejjel kattolċi inkluż, skejjel tal-gvern bismijiet ta' qaddisin kattolċi Kristjani, niċċelebraw Halloween, nattiraw id-demonji fuq it-tfal, nalmuhom jitwerru jibżaw mill-babaw. Minflok nalmuhom fuq il-familja, kif trabbi familja siebiħa, kif tista' tallimhom fuq affanta ma fajt fuq annimali, stejjer sbieħ, fuq il-ħmieġ. Jon kella dil-ġimgħa ġoktib ta' tifel tiegħi ġol iskola primarja ġewwa fej. Fil-ktieb tifel demonju taħt is-sodda, demonju bistampa dak jogħġbok ħalli żgur ikun penġija sewwa f'moħħu. Demonju taħt is-sodda. U qed jibżem id-demonju. Grazzi mulej li tfal tiegħi jitolmu l-awtorità li għandhom l-awtorità fuq id-demonju u d-demonju jibża minnhom f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Imma dawk it-tfal kollha li m'għandhomx it-tagħlim fuq Ġesu Kristu ħajmorru d-dar u ħanejdukom x'qed jaħsbu matul il-lejl min jaf hekk għandix id-demonju taħt is-sodda. Fl-iskejjel tal-gvern mit-taxxa tiegħek qed jgħallmuhom kif ikunu mxajtna. Morru votawlhom erġgħu. Jekk ħadd li kejja affaċċjani, tgħid xejn fuqi, ejja kellem lili. Għaliex naraw gurus kattolċi suppost assisin suppost. U nagħti glorja lil Alla dak il-assassin li huma tal-affarijiet tagħhom, il-mulej birikom. Ma għaliex jiġu għattanis assassin ma nafx min jibgħathom li jitkellmu jisom gurus minflok ministri tal-Vanġelu. Biex imbagħad il-Maltin kattolċi msieken jaħsbu wara, mela nek suppost nemlu, għax ma jaqrawx il-Bibja, u mhux ħajnkoraġuhom jaqraw il-Bibja u jimxu mal-Bibja.
Sawa? Jesus. Avolja, xewt minnom jidru karizmatiċi, ħbib, sweet. Imma jkunu l-pup li jiġu biex jaqattaw in-naċ. Kemm huwa kbir il-ġudizzju tagħkom quddiem Alla. Intom li titwistjaw l-iskrittura biex intom tarxu l-widnejn u tikkomodaw il-pjanu l-iskop tad-demonju. Nirringrazzja lil Alla ħafna, nirringrazzja lil Mulej Sidna li ħafna tqumu mir-raqda spiritwali u qed jindunaw bil-ipokrizija tagħkom u jafu li mintomx ministri tal-Alla, mintom ministri tbidlu lilkom infuskom f'ministri tad-demonju. Arbluhom kull min jgħid assis patris of pastor, arbluhom bil-kelma tal-Alla. Qed iżżid il-ġudizzju tal-Alla fuq rasek. Għaliex f'pajjiżna qed inġibu konfużjoni u nħawdu psikoloġikament u niddisturbaw il-mħuħ ta' tfal żgħar u nibdew nagħlmuhom kif jikdbu f'wiċċek. Billi nibdew ngħidulhom banana tista' tgħidilha tuffiħa. Lupu tista' tgħidlu naġa. Raġel tista' tgħidlu mara. Missier tista' tgħidlu mami. Dak mhux edukazzjoni, dan huwa stupidaġni. Dan huwa gideb, dan huwa mart tal-moħħ. U jiena mhux ħanejdlu mara l-ebda wieħed ħanejdilha mara, ħanejdilha raġel u laqas bil-kontra u tiffiħa nibqa' ngħidilha u banana nibqa' ngħidilha. U jekk ħadd għalik ħallas int bħalma int offendi lili, issa forsi qed tiġi offendut bil-kelma talla mhux bija. Għaliex aħna ġejna għaliex pajjiżna illegalizza l-morning after pill li xjentifikament huwa approvat li joqtol tarbija fil-ġof. Wara kollox, morning after fisser, l-għada fil-ħodu li għamilt is-sess dal-lejl, morning u pill biex ma naqbax pregnant. Ma mura jgħidilhom kemm il-mara tieħu l-morning after pill wara xi ġimgħatej li l-baby kun diġà forma. Ara kemm isiru boards. Jew wara xahar, tmur tieħu l-morning after pill, jew toqtlu, jew taħħandikappaħ dak il-tarbija. Għanna nies li qed imexxu l-pajjiżek u lill-uliedek u l-familja tagħkom għax intom rittuhom hemm fejn huma li huma militanti kontra u jobodu dak li inti tħobb, jobodu l-Kristu li ħabbek u qed jħajġek jew jinfluwenzaw is-soċjetà u jirrilaxxaw demonji fuq pajjiżna. Jaqbillek tarma li l-ek innefsek sew bil-kalma talla u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jesus. Halleluja. F'Malta, għal dawk li jridu l-abbord, ringrazzjaw l-Alla, għadna f'daw l-aħħar snin, speċjalment madwar 15 sena, għadna ma tlifniex mara waħda, mami waħda waqt itqala. Meta jgħidu għax aħna rridu nipproteġu l-mara. it-tobba ta' Malta jipproteġu n-nisa, jipproteġu l-mamiz. Halleluja. Aktar minn 40,000 baby twiled daw l-aħħar snin, ma kien hemmx periklu ta' mara waħda li tmut. Għaliex nirringrazzjaw l-Alla, għandna tobba bravi u għandna nursing staff bravi. Glorja lill-Alla, halleluja. Mhux vera li l-baby huwa fil-periklu. Mhux vera. Da kollu gideb biex idaħlu l-liġi perverza diabolika. Meta l-mara l-om tkun fil-periklu, it-tobba dew insalvaw il-ħajja tal-mara l-ewwel. Daw l-aħħar 500 sena ma nalebda rekordju li xi darba ġara xi ħaġa kontra dal-etnejn. Dawn huma nies li qed imexxu l-pajjiżna, li qed imorru fil-post ta' awtorità u ta' influenza, li għandhom aġenda diabolika għax għandhom il-kilba għal-flus u għal-poter. U jridu jġibu joqtlu lill-uliedna kif jridu xin jridu, meta jridu. Għaliex aħna naraw
iż-żieda ta' postijiet fejn imorru jiggambiljaw il-flus. Għaliex qed naraw iż-żieda ta' postijiet ta' jissejħu sex shops. Fejn by the way, jogħġbok, per esempio fil-Gżira. Il-Gżira għaddejt minn triq, letteralment, mhux triq fejn hemm id-diskos ta' avolja xorta ħażin, imma triq fejn hemm il-familji. Sex shop, u hekk jogħġbok mhux bil-moħbita, pupi, u hawnhekk kollox affarijiet ta' sess, ta' sadomasochism, masochizmu. Ġa Malta, Gżira. Daw kif qed jiġu jtollera daw dal-affarijiet? Għax il-Knisja hija illoppjata u bejta. U tfal jgħaddu minn qudiema, di tfal tal-iskola jgħaddu minn qudiema. Il-Gżira post ieħor klinika. Isma' biex inti tneħħi l-fett m'hemm bżonn torini patata tamara iffurmat. Arwina biex torina li inti tneħħi ċellolite. Hemm bżonn tagħmilha fit-tija ta' qudiem eżatt ħdej skola l-Gżira. Min fejn jgħaddu tfal? Malta is nice. Ħaxixa. Id-droga l-ħaxixa, żdiedet Malta, żgur. Issa rrabbuha. Namlu 4 siġriet. Imma ma nafux kemm huma kbar daw is-siġar jekk hux ħadet malilek biss 4 pozz jew 4 siġar fejn joqogħdu anke il-għasafor jbejtu fuqhom. Taħseb li Alla jiġġudikah dan? Fejn huma il-kliniċi tal-messaġġ, body massage. Illum laqqas tista' tmur body massage pasta, x'tibża tgħid ħammur hemmhekk ħanispiċċa nintelgħu x'ma' demoni. Mhux ovvja. Jekk ħafna minn daw il-messaġġ parlors saru postijiet ta' sess. L'aqwa żmien! Yes. Għal-ġudizzju għan-nar Alla l-aqwa żmien. Illum il-ġurnata m'hemm bżonn tmur fuq tfittexxi porn site, x'illum il-ġurnata għandna t-toroq tagħna Alla jbierek mimlijin nisa u rġil nofsa marwanin. Irrelevanti fejn tgħix, tista' tgħix anke fil-eqqel tal-kampanja. Xorta tara nisa bil-bikkini. Dej il-baħar nifhimha, tala għajn waħda. Imma fil-passaġġ, fil-villaġġ fejn ngħidix, daw x'inhu jagħmlu hawnhekk mixjin bil-bikkinija. Ħadd m'għandu s-sinsla jgħid xi ħaġa. Nisa bil-patata kollha barra. Nirringrazzja Alla mhux il-patatit kollha ta' sbieħ. Għax hemm minnhom huma talbiżaw koroħ, grazzi mulej, u toħlom bihom ikra. Halleluja. Imma pajjiżna ġej ħajġekjat minn spiritu ta' perversità. Id-deċenza spiċċat, m'hemmx iktar deċenza. X'deċenza? Qas jafru jispelluha? L-ebda wieħed lażel qas gibi. X'deċenza? Spiċċat iż-żmien tal-deċenza. Issa minflok deċenza. Issa dranaġġ. Ma tagħmilx differenza llum il-ġurnata. Taf li anke n-nies bla dar homeless qed jiżdiedu f'pajjiżna. Malta is nice. L'aqwa żmien, halleluja. Din hija l-pjan ta' prosperità. Prosperità mhijiex biss flus ta'. Prosperità tfisser li inti jkollok l-affarijiet imorru sewwa għalik. Everything goes well with you. These things are not going well. These things are going down the heaps. Illum il-ġurnata fejn tħares madwar Malta. Tara il-fabrik, xejdu l-fabrik bil-Malti. Il-fibra morali li xi darba għamlet is-soċjetà tagħna b'saħħitha kisruha. Dak li batew għalina għalihom missirietna u ommietna, in-nanniet tagħna kisruh. Mamma mija, minn tmexxija waħda. Imma minħabba poplu l-lupjat. Ħanejt kelma ibsa qalbluha mal-kelma Alla. Xi kultant il-mulejja titmexxija eżattament skont x'ikun ħaqqu dak il-poplu. Sometimes God gives leadership reflecting and based upon what that people deserve.
ħanfakkarkom xi darba Malta kienet sabiħa. Kienet ġejjel fil-Mediterran għax kellna familji b'saħħithom. Mibnija fuq valuri kristjani għalhekk kellna familji b'saħħithom, għalhekk kellna Malta sabiħa u b'saħħitha u stabbilità u d-dinja kienet tejra lina x'kellna familji b'saħħitna. Illum il-ġurnata Malta jriduha biex isir ċentru tal-perverżjoni u bla limiti. Għax issa tajna valur il-flus imma kissirna l-valur tal-familja. Issa għandna viżjoni ta' kilba, abbuż ta' poter, exploitation, as much as you can while you can. Għaliex illum il-ġurnata, ħani dal-quote, di smajt il-Prim Ministru ġdid tal-Italja tgħidha, u naqbel magħha fuq dak li qalet hawn, x'ma nafx qalet f'affarijiet oħrajn, naqbel magħha 100%, qalet hekk. Għaliex il-familja saret l-għadu? Why family has become the enemy? Għaliex il-familja saret beżza? Għaliex il-familja issa tiddefinixxina. Il-familja tidentifikana. Għaliex issa dak li tidentifikana, dak li jiddefinixxina sew sar l-għadu għal xi ħud. Ix-xitan jaħdem il-pupazzi tiegħu u jrid minn dejjem kien irid ikisser il-fibra tal-familja u s-soċjetà u jeradika dak kollu li għandu x'jaqsam mad-diżinn divin ta' Alla. Ħalli aħna ma nibqgħux nistejħu umani, magħmula u maħluqa fi ġbija Alla, imma nsiru biss membri u skjavi ta' soċjetà mexxija minn nies eliti. Issa xi wħud jaraw il-libertà tiegħek ta' identifikazzjoni u tal-fidi tiegħek. Għalhekk issa jitqu bik, jiżebbilħuk, jinsultawk u jsejħula freedom of speech, libertà tal-espressjoni. U jiġu għala bibhom meta lilek jagħmlulek assassinju tal-karattru. Dak okej, mhix problema. Għax Malta tagħna l-kull. Illum tiġi attakkata x'int mara jew għax raġel. Raġel maskili jew mara femminili, irġiel. Umu minn hemm, rabbu spina dorsali u kunu rġiel maskili bla apoloġija. Nisa, umu minn hemm, rabbu spina dorsali u kunu nisa femminili bla apoloġija fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Għax hekk Alla ħalqek. Halleluja! U min ma joġbux ħares naħa l-oħra. Amen. L-identità tiegħek hija taħt attakk, il-familja taħt attakk. Il-fidi tiegħek, it-twemmin tiegħek bħala Kristjan, bħala ċittadin li tħobb il-pajjiżek hija taħt attakk. U jekk inti tgħid xi ħaġa jgħidulek għax inti estremist. Iffissat, brainwashed, aħjar mill brain dirty jew brain dead. X'taħsbu li Alla mhux ħajġġudika da kollu? Kibritilhom rashom, intefħu bihom infushom u issa mimlin gburija u biex jikkonfermawha jagħmlu pride parades. Proċessjonijiet tal-gburija. Biex jgħidu l-kulħadd kemm aħna povri, kemm Malta saret povra, fjakka, spiritwali. Tgħid Alla jiġġudika da kollu? Jew ħajbqa' għajnejh magħluqa? God Almighty. Nis, teachers tal-iskejjel, ifqu għalmu li l-lidkom fuq l-istorja, għax min m'għandux il-Kristu, ħajja jirrepeti l-istorja. Il-bnidem ma jaf x'inhu s-sewwa, ma jaf x'inhu triq tas-sewwa mingħajr Kristu. Jekk inti tneħħi l-pedament il-blata, id-dar kollha tikkrolla. Jekk inti tneħħi l-Kristu minn soċjetà, is-soċjetà tikkrolla. Il-ġenna mhux post li inti tmur, imma l-ġenna hija esperjenza li tibda tgħix minn hawn meta inti taraf il-maħabba ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek. U ħanati l-aħħar twissija qabel ma nagħlqu nitolbu. Nazzjonijiet li għamlu daw l-affarijiet li jgħidilkom kollha tuqum bil-mifqa. Nazzjonijiet li għamlu daw l-affarijiet li llum semmejna, ħanejdilkom mill-istorja u mill-Bibja.
Sodoma u Gomorra. Izrael, il-poplu tal-la. Nazzjonijiet bħal Ħajiti. Nazzjonijiet oħra li għanna matul l-istorja. Taf ħafna minnhom meta tara għaliex Alla keċċjhom minn artom jew tilfu il-wirt ta' artom. Taf għaliex? Għax ħafna minnhom għamlu dal-ħmiġ kollu li qed naraw f'Malta kuljum. Meta inti tara dynasties u nazzjonijiet jiżvanixxu. Nazzjonijiet li ġew kontra Alla, naħħew is-salib ta' Kristu, qatlu il-trabi fil-ġuf, ippropagaw konfużjoni ta' sessualità perverża u spiċċaw jitilfu l-artom. Ħantikom profesija immarkawa u jalla ma seħx. Mantikom xaxar snin oħra li Malta ħafna mill-Maltin ikollhom jitilqu minn dal-pajjiż. Għax ħajkun hawn pajjiż fejn ħafna Maltin jibżgħu jgħixu hawn. Jalla ma seħx. Imma bir-rata li sejrin u jekk Alla ma jħenx għal dal-pajjiż, apparti li jekk isseħ bomba nukleari, make sure li inti l-indirizz tiegħek huwa l-ġenna ma' Kristu. Imma sakemm għadna hawnhekk fuq saqajna, jekk ma tkunx il-ħnina tal-Alla, Malta għandha bżonn partit ġdid. Għandha partit ieħor, diġà jeżisti partiti. U nħeġġitkom intom li vera smajtu u l-qajtu dil-kelma tal-Alla, mhux li l-qajtu l-kelma tal-Alla morru għalblu dak li smajtu. Nazzjonijiet, kull nazzjon li jmur kontra l-kelma tal-Alla jitlef dak kollu li x'darba kellu. U jiġi possedut u meħud minn nies barranin. Mark my word. Write it down. Meta l-Vanġelu jiġi reġettat, meta l-inġustizzja ssir xi ħaġa ta' kuljum, meta l-perverżjoni għadik li ssir il-bulli tan-nazzjon, meta l-ħmiġ jiġi tollerat, anzi jrid jiġi bil-fors aċċettat minn anka nies ta' morali u nies li jħobbu l-Alla u l-verità u l-kelma tiegħu, poplu ieħor jieħu dik l-art. Forsi din hija l-mod kif Alla jiġġudika n-nazzjonijiet. U skont minn dak li qed nara mill-istorja u mill-Bibja, Malta sejra din id-direzzjoni. Anka fi żmien tal-pandemija tal-COVID. Kemm hawn Maltin talmu minna dil-pandemija? Kemm Maltin u Għawċin, lat nitkellem għal Maltin u Għawċin, waqt iż-żmien tal-pandemija resqu lejn Kristu. Anzi bil-kontra, għandek ħafna Kristjani li kienu jmorru l-knejjes, sew kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi u pentekostali, li waqt il-pandemija tilfu l-aċċ, ġuħ u żżel wara Alla. Xi talmu, x'qed ngħidulu tallimna lil Alla aħna minn dak kollu? Xejn. Taf x'qed ngħidulu? Inti ġust. U ħaqqu dal-pajjiż jiġi ġudikat. U meta jiġi ġudikat, mhux ħanejdulek għaliex Alla? Inti ġust amulej. Alla ta' ċans, tagħna ħafna ċansis. U sakemm għadna hawnhekk bil-grazzja tiegħu għadu jtina ċansis. Jiena u inti llum qegħdin u inti li jien Kristjan Alla poġġik hawnhekk b'mod divin fil-providenza tiegħu. Ix-xitan jibża minnek jekk int tkun ta' Kristu vera. Jekk kun ta' Kristu vera, x-xitan jibża minnek. Tibżax titkellem. Għax hemm ħafna qed jistennuk biex titkellem biex jgħidulek amen brother, amen sister u jiena naqbel miegħek. X-xitan jibża minnek u li jrid huwa li joqtollok il-pjan tal-Alla fuq ħajtek u jipprova jġibek u jwaqqak fil-livell tiegħu. Ibża mill-mulej. Għax jekk tibża mill-mulej, ma tibża minn xejn. Għax jekk Alla huwa miegħek, xejn u ħadd ma jista' jirnexxi kontra tiegħek. Natu glorja li Sidna Ġesu Kristu, natu ħċabċi kbira l-melu. Issa l-lum ħan nitolbu. Kulħadd jitlob miegħi. Nitlob għal Prim Ministru la semmejnie. Nitlob għal parlamentari la semmejnihom. Nitolbu għal iskejjel Maltin u Għawċin la semmejnihom.
Kulħadd jitlob miegħi issa, praise and worship team come. Kulħadd jitlob miegħi. Jekk inti llum tgħid li pastor jiena dal-kliem laqat li qalbi, kemm minnkom dal-kliem illejla ħanilkom aħwa, jekk hemm tama għal dal-pajjiż, it-tama jantkom. Għax intom il-welħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Imma tagħmlux kompromess. Nimxu dejjem bil-mħabba mingħajr qatt ma tawġu l-verità. Għax il-verità taħilsej. Amen. Alleluja. Hawnhekk kara wara. Artiklu ta' wieħed kandidat l-aljenazzjoni tal-poplu għalhekk politikament morna l-baħar. Artiklu. Le mhux politikament morna l-baħar, f'kollox morna l-baħar. Itolbu miegħi Miss Qadis. Number 1, nitolbuk maħfra. Għax aħna tnejġu f'dan il-pajjiż u inti poġġejtna hawnhekk għal skop fejn aħna nibna kontrik fl-injoranza tagħna fejn konna arroganti quddiemek. Aħfrinna mulej. Aħfrinna qabba Missi. Mulej, għallimna l-biża' tiegħek. Għallimna nimxu fil-biża' tiegħek. Ħallejt assew nkunu poplu mimlin bl-erf tiegħek. Imla bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Kull wieħed waħda minna. Għatina l-għaċċa lik u l-ġuħa lik. Dak li inti tgħidlu ħażin ma ngħidulhx aħna tajjeb. Dak li inti tgħidlu tajjeb. Aħna ma ngħidulux ħażin. Aħna l-poplu tiegħek. U grazzi li inti skansajtna mill-ġudizzju li ġej fuq id-dinja. Għax Ġesu diġà ħadd il-ġudizzju tagħna fuqek. Għallimna nożżu din is-salvazzjoni kbira li tajtna. Mulej, berek il-dawk kollha li semgħu dal-messaġġ, messilhom qalbhom. Berikhom. Berek il-Prim Ministru, il-mara tiegħu u l-familja kollha tiegħu. Berek il-politikanti kollha. Berek il-dawk kollha li huma fil-Parlament. U fuq kollox nitolbuk speċjalment itfa' fuqhom il-biża' tal-Alla. Għax kollha kemm huma bħalna l-koll għat rridu nidru qudiemek mulej u jaxata dal-biża' li aħna naqgħu fidejn Alla. Jekk aħna ma nkunu sew miegħek mulej. Birek il-mexxejja kollha sew fil-Knisja Kattolika, Evanġelika, Ortodossa, Anglikana, Pentekostali. Dawk li b'xi mod jixtiequ jagħmlu sew. Għatihom is-saħħa u l-kuraġġ biex dak li inti sejħtilhom biex jagħmluh għall-glorja tiegħek. Saħħaħhom, imlihom bl-erf tiegħek u l-qawwa tiegħek. Mulej Ġesu nitolbuk il-lejla on behalf għan-nom tal-Maltin u għawċin kollha. Aħfrinna mulej għax aħna konna poplu birek u bżaqna l-barkiet. Mulej, kasbarnilek ismek. Dak li inti tgħidlu ħażin u ħmiċ aħna dnilu tajjeb u libertà tal-espressjoni. Mulej għaddi sitfa l-qawwa tal-Ispiritu tiegħek fuq pajjiżna u ġib minn spiritwali. Għajjem il-Knisja tiegħek, għajjem il-poplu tiegħek. Mulej Ġesu, ħenna l-Malta u Għawdex. Illum aħna mulej flimkien ngħidulek natu il-Malta, il-pajjiżna u l-Għawdex. Kulħadd jaqbel mejn ikkonsagraw il-Malta u Għawdex lilek Ġesu. Kisser l-idoli kollha tal-bnedmin. Kisser l-allat folots li aħna bnejna. Kisser mulej il-filosofiji u teorija li aħna bnejna fuq giddeb. U mhux fuq il-verità. Għallimna l-biża' tiegħek mulej biex aħna nkunu nistgħu ngħixu fil-favur tiegħek u fil-qawwa tiegħek. Ġesu, igglorifika ismek fuq pajjiżna. Dawk kollha mulej li llum sema' dil-kelma u jixtiequ jirsu lejk tblob barka speċjali fuqhom. L-Ispirtu tal-Alla jinżel fuqhom u jagħtihom il-karaġġ biex jiġru lejk mulej. U inti tilqaħħom fi ħdanek. Għal dawk li intom tixtiequ tagħmlu l-Ġesu s-Sit u s-Salvatur ta' ħajtek kull m'għandek tgħidu minn qalbek imma tfissirha. Tgħidu dal-kliem ejda issa stess jgħidlu mulej Ġesu.
kun inti s-sit tiegħi. Kun inti s-salvatur tiegħi. Aħfir li d-nubiet tiegħi. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Imlini bl-Ispirtu Santu. Nemmen b'qalbi kollu li inti l-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. Mulej illum ngħid le għad-dnub, le għad-demonju u le għalija nnifsi. Illum ngħid le iva lilek Ġesu. U bħalma qalet Marija, hekk jien ngħid ukoll ħajsir minni skont kelmtek mulej. U ħadd tiġi saltnatek u jkun dak biss li trid int. Kif is-sema fuq din l-art pajjiżna Malta u fuq fil-ħajja tiegħi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti vera ta' minn qalbek dik, illum inti persuna ġdida. Dak li llum smajt mur qarblu. Mur qarblu. Ix-xer jaħdan il-video. Ħalli l-kulħadd jisimgħu. Kulħadd għandu bżonn jisimgħu. U jarbel jakkux il-verità jew le. Pija, grazzi tal-li kontu magħna. Intom ta' YouTube